nsellmilkom. Illum it-tlieta 27 ta' Ottubru nilqankom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu il-parabbola tal-mustarda u tal-ħmira. Nitolbuk mulej tkabbar il-fidi żgħira tagħna biex tagħti il-frott li jagħti ġieħ lill-ismek. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti għajna l-fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba. U għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex kun jistoqilna dak li twedna. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Għax ir-raġel u ras il-mara bħalma Kristu u ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom l-irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb lill-Knisja u ta' ħajtu għaliha. U dan għamlu biex qaddisha u jinnaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex iressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u blat maqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu jkun iħobb lilu nnifsu. Qatt ħadd ma bagħat il-ġismu stess, iżda jmantnih u jieħu ħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja, għax aħna l-koll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel ħalli lill-missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għal Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Għalhekk intom ukoll kull wieħed minnkom għandu jħobb lil martu bħalu nnifsu u l-mara għandha ġġib rispett lil żewġha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol. Ħini int u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja mmiela fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitet ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara, kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej,
Imbirek il-mulej minn Sion. Jalla tara ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħini kull min jibża mill-mulej. Faħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-sartna u rejthom li ġkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal li xiex tixbaħ is-saltna ta' Alla u ma xiex se nxebħuha. Tixbaħ lil żerriegħa tal-mustarda li wieħed raġel qabad u żeraħħa fil-ġnien tiegħu. Mbagħad kibret u saret siġra. Kollha safar tal-ajru marru jbejtu fil-frijaj tagħha. U reġa' qalilhom ma xiex se nxebbaħha is-saltna ta' Alla. Tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat qiegħ sakemm għoljiet l-għaġna kollha. Il-kelma tal-mulej. Il-loġika ta' Ġesu hija ftit differenti minn tagħna l-bnedmin. Aħna ħafna drabi biex nimpressjonaw naħsbu f'affarijiet kbar li jorqtu lajn mal-ewwel li forsi jagħmlu ħafna ħoss. Iż-żewġ tixbijat li juża Ġesu fil-Vanġelu tal-lum il-kapitlu 13 tal-Vanġelu ta' San Luqa huma tixbijat ta' affarijiet ċkejknin, iż-żerriegħa tal-mustarda. ċkejkna li tikber biżmien u ssir arbuxell. Tradizzjoni tagħna tajt siġra, imma hija proprju arbuxell kbir li tant ikun b'saħħtu li la safar jistrieħu fuqu u anke jagħmlu xi bejta tagħhom fiha. It-tixbija l-oħra hija dwar ftit ħmira. Il-ħmira tolli l-għaġna fis-silenzju mingħajr ħoss, ma l-effett tagħha taraħ. Mela kif il-mustarda miċ-ċokon tagħha fis-silenzju biż-żmien bil-paċenzja fost li rieħat tal-istaġuni u x-xemx tas-sajf u x-xita tax-xitwa tikber f'arbuxell siġra kbira, hekk ukoll il-ħmira l-għaġna jtellaħħa bil-kwiet. Daw iż-żewġ tixbijat ta' Ġesu jfakruni f'kelma li kien iħobb jgħid Dun Ġorġ, kien iħobb jgħidha għax qra x'imkien bit-Taljan. Kien jgħid il-bene non fa chiasso u l-chiasso non fa bene. Kien jgħid jiġifieri il-ġid ma jagħmilx ħafna storbju, mhux xowi, mentri ħafna storbju l-kjass ma jagħmilx ġid. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nifhmu din il-loġika ta' Ġesu li jippreferi l-affarijiet ċkejknin u jħallihom jikbru b'effett kbir mingħajr ħafna storbju, mingħajr ħafna show, mingħajr ħafna fruwa u ħanajduha kif bil-Malti fanfarunati. Nitolbuk mulej tagħtina l-grazzja li aħna ma niddisprezzaw qatt l-affarijiet ċkejknin u l-bidu ċkejken li inti tafda fl-istorja ta' ħajjitna. Nitolbu. Smana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal min qiegħed jaqta' qalbu li xi ħaġa li beda
qed tieħu iż-żmien biex tagħmel il-frott. Il-mulej jallimna il-paċenzja tiegħu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mill-quta mill-pandemija tal-COVID-19 għal frontliners, għall-awtoritajiet tas-saħħa biex il-mulej jkun il-faraġ u s-saħħa tagħna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li n-negozju x-xogħol tagħhom huwa milqut b'mod ħażin bl-effetti tal-pandemija u bir-restrizzjonijiet imposti biex ma naqtgħu qatt it-tama ma ngħinu lil xulxin. Il-mulej imiss il-qalb ta' min jinqeda bid-tbatija ta' ħaddieħor biex ixaħħam butu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina wkoll biex ma naqtgħu qalbna qatt mill-ħniena ta' Alla. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Naħsbu f'ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina l-grazzja li nħobbuk b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, b'ġisimna, bil-qawwa kollha tagħna. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qa mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna il-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull lusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jien. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi
reġerat il-ħajr. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Rumew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-kminja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sartna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħares mulejn lejn l-offerta tal-poplu tiegħek li għamilna lil kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżnata kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min huwa ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li kunolfqu f'dan l-wid ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u redana turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Quddiesa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Khobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tagħna, Kristu l-qattab tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Quddies Alla, Ħenna lina. Trinità Quddies Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Umm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina,
Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrina, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewgba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla, nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deotata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu għalina. l-Alla lina. Li tolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu,
imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21 24 12 81. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.